L-għada tal-miliet ħafna ħwienet u negozji jagħtu bidu għall-istaġun tal-iskontijiet, fejn il-poplu jieħu l-opportunità li jixtri dak li jrid jew għandu bżonn bi prezzijiet imraħsa. Dan derbiċċar l-għada tal-miliet fejn ħafna persuni rħewla fost oħrajn għal taslima sabiex igawdu minn dawn l-iskontijiet. Kien propju qabel id-9 ta' filgħodu meta n-nies kienu diġà bikju wara l-bibien ta' stabiliment partikolari f'Taslima. Krumin One News tkellem ma' dawn il-persuni li mhux biss innutaw li uħud mill-iskontijiet huma aqwa mis-snin l-oħra, iżda wkoll għalunna kif jieħdu din l-opportunità biex jixtru l-għada tal-miliet. It's my last day on Malta and I would like to bring some souvenirs. Għax ma kenniex ċans niġu qabel propjament, u mbagħad nibbenefikaw ruħna minn naqas kontijiet ukoll għaliex le mhux vera. Ma tantx kelli ċans. U timlana ġurnata wkoll u tiġi hawnhekk u ikun hawn atmosfera sabax kun hawn in-nies. Ġurnata barra u ġejna nixtru. Because Malta is very nice, we like so much. Biex nbiddel l-affarijiet għax ma ġewhomx. Ħafna sejlu ta' wara l-Christmas u għadni ma xrajt xejn għall-Christmas allura ġejta nara xaw u xrajt xi ħaġa, allura tajjeb. Forsi nsibu xi ħaġa bis-sejlu li tkun worth it. Ġejt nixxi xi gifts. Staqsejnihom ukoll minn xi jibbenefikaw permezz ta' dawn l-iskontijiet. Ġejt indur, minix minn hawn waqgħet mill-Australia. Usually I look for clothes, maybe makeup, skincare. L-ewwel ma nfittex dak li joġobni, jiġifieri ħankun onesta miegħek, jiġifieri bħalma forsi stajtu taraw mhux kollox qiegħed bis-sejl, jiġifieri jekk jiena ħanidħol f'ħanut ma jfissirx li nażel dak li huwa bis-sejl, nażel dak li joġobni. Imma tajjeb illi jekk inserta li tlaqqaħħom flimkien hux vera li jogħġbok dak li kien bis-sejl. Iwa le sibt xi ħaġa x'kelli bżonn nixtri libsa u bagali. Kwalità tajba xorta, affarijiet li joġbuni u ta' fint bħala studenta tgħin li jkun hemm naqas skont, jiġifieri però mhux se nixtri xi ħaġa ma toġobniex għax qiegħda fuq skont. Ħwejjeġ u żraben ħafna. U taslima l-aħjar għax hawn l-iżjed range ta' ħwienet u hekk, allura it's very easy to find something. U iktar ħwejjeġ jew żraben hu.